Komplit teskala s-sitwazzjoni relatata ma' tmexxija tal-Kulleġġ St. Albert fil-Belt Valletta bil-Union tal-Alliema u r-Rettur jispiċċaw jibagħtu emails lil xulxin bit-tnejn li huma jinsistu li qed isir theddid. It-tlieta ir-Rettur Patria Ronzara bat email lill-MUT minħabba li kien hemm kitba kontrih fuq Facebook fejn fost oħrajn ġimajjar bżieq. Il-Union permezz ta' stqarrija qed tgħid storja differenti bl-MUT tindika li huwa r-rettur li qed jeddet lill-istaff tal-kulleġġ u mhux bil-kontra. Fl-istqarrija l-MUT qalet li r-rettur ta' St. Albert ħareġ sejħiet tal żewġ kapijiet tal-iskola u jidher illi kien hemm reazzjoni qawwija mill-istaff meta raw li r-rettur u l-bord baqgħu għaddejjin bil-pjan tagħhom. Ftit wara filgħodu stess, dejjem skont l-MUT, il-Union riċevit komunikazzjoni minn l-istess rettur fejn qiegħed jeddet li jieħu passi bil-pulizija fil-konfront ta' membri tal-istaff li qed jiktbu fuq Facebook. L-MUT qalet li dan l-aġir sfortunatament issa sar sinonimu ma' tmexxija tal-kulleġġ mir-rettur u mill-bord illi fi ftit jiem bagħat ittri legali lil membri tal-istaff li pparteċipaw fi protesta paċifika. Filwaqt li skont il-Union għamel kull attentat sabiex jalaq ħalq dawk kollha illi ma jaqblux miegħu. Il-każ kollu żviluppa wara t-tkeċċija ta' Mario Mallija minn Surmas ta' St. Albert. Mallija qed jgħid li ma għamel xejn ħażin filwaqt li r-rettur qed jinsisti li din it-tkeċċija kienet deċiżjoni diffiċli illi kellha tittieħed. Issa l-każ jinsab quddiem it-Tribunal Industrijali. Intant din il-ġimgħa stess l-Arċisqof iltaqa' ma' 50 edukatur mill-Kulleġġ St. Albert fejn l-Alliema kellhom l-opportunità isemgħu leħenhom u jitkellmu ma' Monsinjur Charles Scicluna. Matul din il-laqgħa l-Arċisqof fakkar fil-medjazzjoni li prova jagħmel wara tkeċċija ta' Mario Mallija li miegħu iltaqa' l-ġimgħa li għaddiet. L-Arċisqof kien ukoll f'kuntatt mal-Provinċjal tal-Ordni tad-Dominikani.